Il-Korporazzjoni Tal-Ilma rreġistrat qligħ ta' 6,300,000 euro u naqset id-dejn tagħha b'5,800,000 euro. Biex bekk f'4 snin id-dejn tal-korporazzjoni naqas bi kważi 30 miljun euro. Innota dan il-Ministru għall-Enerġija u l-Manager tal-Ilma Joe Mizzi meta fil-Parlament ressa l-estimi finanzjarji tal-korporazzjoni. Innota kif fil-pjan ta' titjib tal-korporazzjoni hemm li din iktar tard din is-sena tapplika għal fondi ta' 100 miljun euro mill-Unjoni Ewropea biex issaħħaħ is-servizzi tal-ilma u d-drenaġġ. Barra minn hekk qal li isir xogħol ukoll biex ilma tad-drenaġġ jiġi msoffi 3 darbiet u jintuża mill-bidja u mill-industrija. B'servizz fejn il-bdiewa jkunu jistgħu japplikaw għal fondi biex jestendu s-sistema tat-tisqija. Il-Ministru Mizzi qal li l-mira ewlenija tal-Korporazzjoni Tal-Ilma hi li iżżid l-effiċjenza fejn saru ma' 680 spezzjoni fejn f'35 każ instab illi kien qed jinstera l-ilma. Dwar l-enerġija mix-xemx il-Ministru Mizzi qal li fuq il-ġipjun tal-fiddien kollox huwa lest biex jitqiedu l-pannelli u l-poplu se jkun jista' jinvesti fihom ħalli jibbenefika minn rati mnaqsa.